l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Sentejn minn meta ġifdat mill-poplu Malti Wawċi bl-ewwel mandat tiegħu komplet tissaħħaħ il-fiduċja fil-Prim Ministru Robert Abela. Fl-istessin il-poplu jaħseb mod pożittiv dwar il-ħidma tal-Gvern. Din id-darba dan qed jirreġistra s-sarriġ tal-Malta Today. Fil-ħarġa tal-ħadd kien irrapportat li fil-waqt li bejn il-partiti politiċi hemm distak ta' 10% favur il-Partit Laburista, fil-każ tal-mexxejja dan jitlaq għal 24%. Dan kif Robert Abela kien l-għażla ta' 46% tal-elettorat, fil-waqt li l-kap tal-oppożizzjoni kien l-għażla ta' 21.7%. Il-Prim Ministru jgawdi fiduċja kbira u kważi assoluta fost dawk li fl-2022 ivvutaw lill-Partit Laburista, differenti mill-kap tal-oppożizzjoni li għandu problema ma' aktar minn 40% ta' dawk li votaw lil Partit Nazzjonalista. L-istħarriġ tal-Malta Today jgħid ukoll li Robert Abela igawdi vantaġġ komdu fost l-etajiet kollha u fir-reġjuni kollha tal-pajjiż. Intant il-maġġoranza tal-Maltin iqisu x-xogħol tal-Gvern mill-lenti pożittiva u l-Gazzetta tgħid li sinifikattiv li anke fost dawk li jgħidu li mhux se jivvutaw hemm opinjoni pożittiva dwar il-ħidma tal-Gvern. Meta analizzat id-differenza bejn il-partiti politiċi, il-Malta Today qalet li hemm differenza ta' aktar minn 28,000 vot fl-istess ilma tas-sarriġ ippubblikat bit-Times of Malta ftit tal-jimilu. Meta kien ippubblikat dak l-istħarriġ ta' Times of Malta f'avveniment pubbliku il-Prim Ministru kien insista hekk. Ftakru li kull telli elettorali tibda xejn b'xejn. Ftakru għadin wara ma tinsewa qatt u għalhekk jekk temnu li Gvern Laburista għandu jibqa' dejk dan ir-ritmu ta' implementazzjoni tal-Manifest Elettorali Malta flimkien mela inaqdu magħna għaliex fl-għaqda hemm is-saħħa.